Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qabad iċanfar bisħieħ li bliet li ma wrewx indiema minkejja ħafna mirakli li kien għamel fihom. Ħażin għalik, Korazajn. Ħażin għalik, Betsajda. Għax kieku l-mirakli li saru fikom saru f'Tir u Sidon, kieku ilhom li wrew indiema bl-ilbies tal-ixkejjer u l-irmiet. Iżda ngħidilkom li jum il-ħaq se jkun eħfef għal Tir u Sidon milli għalikom. U int Kafarnaum, taħseb li se titolla mas-sema? Sal-iħnet għad tinxteħet, għax kieku l-mirakli li saru fik saru f'Sodoma, kieku għada wieqfa sal-lum. Imma ngħidilkom li jum il-ħaq se jkun eħfef għall-art ta' Sodoma milli għalik. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelu nitħatfu mitnubiedna. Ġesu jitkellem lil-bliet, hija interessanti dil ħaġa li jażel dawn li bliet li fihom għamel ħafna mirakli. Ovvjament għamel il-mirakli għassab il-fidi tan-nies, mod speċjali il-morda, dawk li maħkuma mill-qawwa tax-xitan, il-fqar. U jitkellem dwar Korazajn, jitkellem dwar Betsajda. Diversi disċipli kienu minn din il-belt, Ġwanni u Ġagbu, Indri u Xmun kienu minn Betsajda. U Kafarnaum kienet il-belt fejn imbagħad għex Pietru, fejn Ġesu ippriedka ħafna, tkellimna dwar l-Ewkaristija fil-kapitlu 6 ta' San Ġwan. Kienu bliet li marbutin ħafna mal-missjoni tiegħu. Ma Ġesu jċanfarhom għaliex il-komunitajiet tal-bliet ma urewx il-fidi li seta' titqanqal mill-predikazzjoni u l-mirakli tiegħu. Bħalma smajna fil-ħsieb għall-introduzzjoni tal-Qudiesa, ta' min nirriflettu fuq ir-responsabilità tagħna bħala soċjetà. Għaliex Ġesu jitkellem dwar il-ġudizzju. Il-ġudizzju huwa l-konsegwenza tal-għażliet tagħna. Mhux xi kastik li Alla jagħmlu għax vendikattiv, imma l-għażliet li nagħmlu dejjem ikollhom xi konsegwenza. Alla jaħfer u jaħfer dejjem jekk aħna nindmu u ngħidulu Sinjur Alla, aħfirli. U din il-ħaġa tfakkarna wkoll fir-rwol ta' min għandu l-awtorità fis-soċjetà. Llum qegħdin infakru lil San Enriku li ħalla toma sabiħa ta' ħajja twajba mhux biss f'Bamberg, il-belt li għażel bħala ċ-ċentru tal-ħidma tiegħu bħala imperatur, imma wkoll flimkien ma' martu f'tant inħawi tal-Bavarja u tal-Ġermanja. Heinrich, kif jgħidulu t-Tedeski Henry, jew Enriku bil-Malti, kien bniedem prattiku ħafna, ma fehem li fil-messaġġ ta' Ġesu kien hemm erf li jisboq l-erf tal-filosofi, tal-orrif ta' din id-dinja. U ħadnu dan l-erf. Aħna llum li tolbu l-interċessjoni tiegħu għal kull min fis-soċjetà għandu rwol ta' responsabilità. Għax din l-għażla favur l-aħbarijiet tajba ta' Ġesu llum tissarraf dak kollu li nagħmlu favur il-fqar, favur il-migranti,
favur dawk li fis-soċjetà tagħna għandhom xi bżonnijiet speċjali, favur l-edukazzjoni, favur anke l-onestà, l-integrità u l-ġustizzja fl-istituzzjonijiet tagħna. Nitolbu ħafna għal min imexxi f'pajjiżna għaliex ir-rwol tagħhom mhux faċli, għand diffikultajiet kbar, speċjalment fid-dinja tal-lum. L-għajnuna ta' Alla tgħinna nkunu spalla ma' spalla, naħdmu flimkien għal ġid komuni.